li huma fuq il-minimum wage. Minkejja li ftit minuti wara l-budget ċaħat li persuni bil-paga minima se jibdew jiġu ntaxxati, waqt il-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Malta, il-Prim Ministru biddel il-verżjoni u qal li l-Partit Laburista huwa teknikament korrett fil-pożizzjoni tiegħu. Argument tal-Labor huwa ma jekk tkun single jekk tieħu l-bonus statutorju taqbas il-limitu u tħallas xi ħaġa tat-taxxa. Teknikament hu korrett. Lawrence Gonzi iżda sejjaħ it-taxxa fuq persuni bl-inqas paga f'pajjiżna bħala kontroversja partiġjana bla sens. Sa noqogħdu nagħmlu del-kontroversja kollha fuq x'inhu taxxabli u x'mhux ma' dawn huma l-kontroversji jiena ngħidilhom partiġjani ta' bla sens li għandna f'pajjiżna. Waqt l-istess programm il-Prim Ministru wissa li fadal entitajiet bi problemi finanzjarji li jridu jiġu indirizzati palma ġew indirizzati it-Tarzna, l-Armolta, is-Simolta u x-xufiera tat trasport pubbliku l-antik. Bħal tat-Tarzna nsemmi l-Armalta mhux ukoll u nsemmi ir-riforma fit-trasport pubbliku, u nsemmi s-Simalta, u nsemmi l-oqsma kollha li kellhom bżonn jiġu indirizzati. U għatfadlinna oqsma hekk ta'. Lawrence Gonzi qal li mhux ser joqgħod jagħti każ min jgħid li teżisti l-inċertezza fil-pajjiż. U ħafna kommentaturi li jagħmlu dal-argument inċertezzi u x'nafin u kieku kelli noqgħod nagħti każ. Il-Prim Ministru ġustifika li mill-budget għall-2012 sar tnaqqis ta' 40 miljun euro fuq isma importanti, fost l-oħrajn 8 miljun euro u nofs mill-qasam tas-saħħa u 7 miljun euro fl-edukazzjoni. Żidiet li konna awtorizzajna għas-sena 2012, dawk iż-żidiet tlabna lill ministeri biex jikkontrollawhom u jnaqsuhom. Effettivament naħseb kienu deċiżjoni tajbin. Qudiem il-problema ta' nuqqas ta' sodot li ilha tiddomina l-leġislatura sieħa, Lawrence Gonzi qal li kollox jinsab f'idejn is-sit tal-Isptar St. Philips, l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli, li fi kliem il-Prim Ministru għandu jgħaddi informazzjoni lill-Gvern. Jekk Portelli għamel dan il-pass, skont Lawrence Gonzi, l-isptar ikun jista' jibda jintuża minnu fih. Hija ħasra sptar. Available. Nistgħu nużawh f'temp ta' ftit ġimgħat. Ġimgħatejn tlieta jista' jibda jintuża. Dwar il-kumpanija Aviation Cosmetics li f'Mejju li għadda Lawrence Gonzi kien fisser bħala investiment ta' 22 miljun euro li se timpjega 80 ħaddiem Malti, issa l-Prim Ministru iddikjara li għadhom qed isiru d-diskussjonijiet dwar kemm dan l-investiment u vijabbli. Dwar il-kumpanija Olandiża, in-negozjati għadhom għaddejjin mal-Malta Enterprise, naturalment. Uħud minnhom ikunu vijabbli, oħrajn ma jkunux. Uħud minnhom jaslu biex jiddeliverjaw il-proposti, oħrajn le.